L-ispirazzjoni jew inkella t-tnebbieħ hija t-taħrika jew l-imbuttatura u l-gwida mill-Ispirtu Santu lill-awturi tal-Bibbja, mod illi l-kotba tal-Iskrittura setgħu jiġu miktuba b'mod ispirat, b'mod imnebbaħ, u għalhekk jissejħu mbagħad il-kelma ta' Alla, mhux biss kitba letteratura imma l-kelma ta' Alla. Fil-fatt l-awtur tat-tieni ittra lil Timotju fil-kapitlu 3 vers 16 jgħidilna l-Iskrittura kollha hija mnebbħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwen fis-sewwa. Dak li Alla ried jgħid lill-bnedmin qalu f'dak li kitbu l-awturi umani li kienu awturi veri, mhux biss pereżempju kopisti jew kitbu dak li ġie iddettat kelma b'kelma lilhom. Fil-fatt il-dokument tal-Konċilju Vatikan it-tieni dwar ir-rivelazzjoni jismu Dei Verbum, il-kelma ta' Alla, jgħidilna fil-paragrafu 11 li jomna l-Knisja mqazza b'fidi ġejja mill-Apostli iżżomm bħala sagri u kanoniċi il-kotba kollha sħaħ sew tat-Testament il-Qadim sew it-Testament il-Ġdid bil-partijiet kollha tagħhom għaliex miktubin bl-ispirazzjoni tal-Ispirtu Santu. U allura għandhom lil Alla bħala awtur u bħala tali kienu mogħtija lill-Knisja. Biex jinkitbu il-kotba mqazza, jgħidilna id-dokument Dei Verbum, Alla għażel xi bnedmin u nqeda bihom waqt li ħallihom jużaw il-fakultajiet u l-kapaċitajiet tagħhom. Hekk bil-ħidma tiegħu fihom u permezz tagħhom huma saru u kitbu dak veru bħala awturi veri, dawk il-ħwejjeġ kollha u dak biss li huwa ried li jinkitbu. Għalhekk billi dak kollu li l-awturi ispirati jew inkella kif isejħulhom aġġjografi kitbu għandna inżommuh bħala dak li ntqal mill-Ispirtu Santu. Hekk ukoll bħala konsegwenza ta' hekk għandna nemmnu li l-kotba tal-Iskrittura mqazza jgħallmu b'ċertezza, b'fedeltà u anke mingħajr żbalji il-verità li għas-salvazzjoni tagħna Alla-ried li tinġabar fil-kotba mqazza. U għalhekk allura l-Iskrittura kollha hija mnebbħa minn Alla. Il-Bibbja għalhekk hija l-kelma ta' Alla fil-kitbiet tal-bniedem imma ispirati minn Alla. L-ispirazzjoni ta' 72 jew 73 ktieb tat-Testament il-Qadim u tat-Testament il-Ġdid flimkien fil-Bibbja kienet parti mill-azzjoni ta' Alla nnifsu li jġib il-Knisja, il-komunità li temmen, fl-eżistenza sħiħa u kompleta tagħha. Għalhekk il-Bibbja tista' tissejjaħ il-ktieb tal-Knisja u minħabba f'hekk it-tradizzjoni għandha importanza kbira ħafna, fundamentali anzi, fil-kitba u fl-interpretazzjoni tagħha illi tagħmel ta' dawn il-kitbiet. Fit-Testament il-Ġdid il-kelma ispirazzjoni insibuha f'San Pawl fil-frażi l-Iskrittura kollha hija imnebbħa minn Alla, jiġifieri għandha l-Ispirtu ta' Alla fiha, semmejna fit-tieni ittra lil Timotju. Li għandha l-Ispirtu ta' Alla fiha hija mod kif inti tirrispetta l-isem ta' Alla flok tgħid li għandha lil Alla fiha. U l-awtur tat-tieni ittra ta' San Pietru għandu frażi tixbaħha ħafna. Jikteb illi l-awturi sagri li kienu meta il-bnedmin tkellmu f'isem Alla dan għamluh għax kienu mqanqlin mill-Ispirtu Santu. Mqanqla jew imbuttati jew imċaqalqa mill-Ispirtu Santu. U jgħid meta l-bnedmin tkellmu f'isem Alla dan għamluh għax kienu imqanqlin imbuttati mill-Ispirtu Santu. Issa bħala tifsira grammatikali il-kelma imnebbħa jew imqanqla jista' jkollha żewġ tifsiriet, dik l-aktar komuni, passiva ta' imnebbħa, Alla nefaħ, nebbaħ, ispira l-awtur biex jikteb. Jew inkella anke bil-maqlub, kważi riflessiva, li l-kelma tispiralna lura, tonfħilna lura
lill-Alla. Allura meta naqraw jew nisimgħu il-kelma ta' Alla fil-Bibja, aħna nirċievu mill-kelma lill-Alla nnifsu. Sa xi wħud mill-kotba tal-Bibja ma nafux min kitibhom, veru li l-Pentatewku l-ewwel 5 kotba tal-Bibja huma attribwiti lil Mosè. Ma nafux il-ktib ta' Daniel min kitbu, il-ktib ta' Ġona min kitbu. Oħrajn nafu l-awtur min huwa imniżżel fil-ktieb stess, l-aktar il-kotba tal-profeti. Amos pereżempju jiftaħ kliem Amos li kien mir-rajja ta' Tekua. Imma mbagħad il-kliem tal-profeti huwa meqjus ukoll bħala il-kliem ta' Alla jew ta' Jahwe. Iżajja pereżempju fil-kapitlu 28 jgħid għalhekk isimgħu il-kelma tal-mulej u jkompli bil-profezziji tiegħu. Ġeremija isimgħu il-kelma tal-mulej dar Ġakob u intom il-familji kollha ta' dar Iżrael u jkompli bil-lamentazzjonijiet ta' Alla kontra il-poplu. Ħosea isimgħu il-kelma tal-mulej u lit Iżrael u jkompli bil-kawża li Alla għandu kontra Iżrael. U l-profeta Ġoel l-istess, il-kelma tal-mulej li ġiet lil Ġoel bin Petwel u jkompli biswit il-qalb li għandu Alla għall-erda ta' Iżrael. Il-ftuħ tal-ktieb ta' Ġeremija huwa il-każ klassiku ta' kif kliem il-profeta huwa kliem Alla nnifsu. U jgħid il-kliem ta' Ġeremija bin Hilkija mill-qassisin li kienu f'Anatot fl-art ta' Benjamin. Il-kelma tal-mulej ġietu fi żmien Ġożija bin Amon, sultan ta' Ġuda, fis-sena 13 tas-sena tas-saltna tiegħu. Ġietu wkoll fi żmien Ġehojakim bin Ġożija, sultan ta' Ġuda, sa tmiem is-sena 11 tas-saltna ta' Sedekija bin Ġożija, sultan ta' Ġuda, sa meta n-nies ta' Ġerusalemm ġew eżiljati fil-5 xahar. Anke l-passaġġ mill-kliem bil-fom għal kliem miktub jidher fil-ktieb ta' Ġeremija nnifsu bħala li jridu Alla. U jgħid u ġara li fir-raba' sena ta' Ġehojakim bin Ġożija, sultan ta' Ġuda, ġiet din il-kelma lil Ġeremija mingħand il-mulej u qallu hu r-romblu tal-kidba u ikteb fuqu il-kliem kollu li jiena qedtlek dwar Iżrael u dwar Ġuda u dwar il-ġnus kollha minn mindu kellimtek fi żmien Ġożija sa dan il-jum. Għandu mnejn id-dar ta' Ġuda meta jisimgħu bil-ħsara li għandi frassi li nagħmlilhom jerġgħu lura wieħed lura minn triqtu l-ħażina u jien naħfrilhom ħżunithom u dnubithom. Allura, kif ġiet il-konvinzjoni li mhux biss kliem espliċiti tal-profeti jew li qal Ġesu Kristu biss huma kelma ta' Alla, imma li l-kliem kollu li hemm fil-Bibja huwa kelma ta' Alla wkoll. Kif waslet il-Knisja jew il-komunità li temmen biex taċċetta l-ktib sħiħ tal-Bibja huwa ktib sagru, jew inkella ktib imqaddes, ispirat kollu kemmu minn Alla. Fl-ispirazzjoni Alla jagħti qawwa speċjali lil moħħ uman tal-awtur. Din il-qawwa timbotta tħarrek iċċaqlaq ir-rieda tal-awtur uman u permezz tar-rieda il-fakultajiet l-oħra bħal kreattività, l-istil u l-bqija. Jiġifieri Alla ma jmiss direttament ir-rieda tal-awtur uman u l-fakultajiet l-oħra, l-kapaċitajiet l-oħra ta' kif jikteb, għax inkella jkun qiegħed iġiegħel lill-awtur, imma jispira idawwa lil moħħu u jikteb dak il-messaġġ dik l-ispirazzjoni skont il-kapaċitajiet tiegħu.